Komplementa l-u dwattaj baz, semija ta' Radio 101, sejmin kassar nsemmilkom l-għakom għal-program Ihor Wavelength tal-lum l-erba il-ħames jum mixar ta' frar. Kif ta' fu matul din il-ġuma, zidna, u anki kfamenna anki fil-ġumat il-li għaddew, zidna l-slots għal-kandidati l-Partit Nazjonalista jgħat jiprezenta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jisiru f'Mejju li ġej, għallu l-anki entom kolkom aktar ċans tiltaqgħu mal-kandidati tal-partit għal din l-elezzjoni, m'għandix dubju li fil-ġumat u anki xhur naturalment li ġej jinser kolkom aktar opportunità, aktar okkażjonijiet biex tiltaqgħu mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista, però naturalment anke f'dan il-programm qegħdin nagħmlu dak kollu possibbli biex intom ikollkom anke l-opportunità biex matul dawn il-programmi tagħtu l-kummenti ta'kom jew forsi mis-soqsijiet lil dawn il-kandidati. Infakkarkom tagħmlu kuntatt magħna 212-301 minix iċemplinna tissabatulna SMS 5061-301 jew email l-istudio @radio101.com.mt. Min ħin għall-ieħor bħal dejjem nieħdu l-kummenti ta'kom, l-appell tagħna għamlu kuntatt magħna miegħek min biex inkunu nistgħu ninkludu kemm jista' jkun messaġġi. Miegħi fl-istudio illum Ray Boġeja. Bonġu Ray. Bonġu, l-odwa tajba lil kulħadd. Mela, Ray, ħan nibdew minn hemmhekk, inti persuna li tiġi mill-qasam tal-negozju u naħseb l-ewwel mistoqsija allura jekk wieħed ħares lejn tista' tgħid kważi kważi sena minn mill-elezzjoni ġenerali. F'Marzu li għadda u allura kważi 11-il xahar issa mill-elezzjoni ġenerali fil-weekend li ġej nkun qegħdin niftakru fil-11-il xahar mill-elezzjoni ġenerali. Elezzjoni ġenerali rrad kif nafu naturalment bidla fil-gvern, tal-Labor fil-gvern, ħafna wiedi, meritokrazji u Malta tagħna l-kollu dan ħafna affarijiet. Però il-qasam tan-negozju ħan ħares lejk f'dan is-sens at this stage. Jiena ċar wara l-oħor bdejna naraw l-istatistiċi u ħlief il-qatt jiżdied għadna ma rajniex pereżempju, din qed tinkwetak ħan nibdew minn hemm. Mela, fuq il-negozju in ġenerali jiena qed nagħmel il-house visits, ovvjament għandi kuntatt ukoll mal-business Malti. U l-messaġġ li qed nieħu minn ħafna nies huwa li n-negozju naqas. Naqas matul il-perjodu tal-miliet, imma naqas in ġenerali. In-negozju mhux baqa' kif kien, mhux tela, imma naqas. U dan huwa wkoll sinjal tal-inċertezza li għaw fil-pajjiż. Inċertezza li nħolqot mhux biss mid-diskors tal-ċittadinanza, imma inċertezza wkoll ġenerali. U l-inċertezza tagħmel żewġ affarijiet, in-nies ma jonfquux, iżommu dak li huwa jonfqu fuq in-neċessarju, fuq il-bżonnijiet. Imma il-bqija iżommuh, ma jonfquhux, jonfqu inqas. Jiġifieri u dan ovvjament jibgħatu n-negozji għalih. U fl-inċertezza l-investituri barranin, jew l-investituri in ġenerali anke Maltin, ma jinvestux, iżommu lura. Jiġifieri min jista' joħloq il-ġid fis-sens ta' min jixtri, jew min jista' jinvesti biex joħloq ix-xogħol, mhux qed jinvesti, mhux qed jonfoq. Fil-fatt qed tagħmel referenza għal din l-inċertezza naħseb illi wieħed ukoll ma jridx jinsa ix-xahar li għadda bħalma jiġi ta' kull sena fil-bidu tas-sena ġdida il-GRTU toħroġ survey illi naturalment tkun għamlitu fil-perjodi tal-festi li jkunu għadhom kif għaddew imbagħad tippubblika naturalment sa kemm jinħadem fil-bidu tas-sena ġdida. U ovvjament hekk għamlet anke din is-sena. Ħafna nies ikkummentaw dwar il-fatt illi iktar minn 70% jekk min isir żball xi 74 jew 75% ta' dawk intervistati across the board bejn Malta u Għawdex, ġifieri anki Għawdex kien involut fis-surveys kif jiġu dejjem, kienu nkwetati għal fatt li l-beħ tagħhom ikkomparat bil-miliet li għadda issa ta' 2013 għal miliet ta' 2012 jew baqa' kif kien jew ħafna minnhom anke marru għall-għar. U din propju qed tiżid dik l-inċertezza naħseb. Ekku, u din hija prova ta' dak li kont qed ngħid qabel illi mhux biss fil-perjodu tal-miliet jinħass iktar fil-perjodu tal-miliet għax ħafna hemm negozji li għandhom il-perjodu l-aħjar tas-sena, dak li huwa staġjonali bil-business staġjonali, għandhom il-perjodu tal-aqwa beħ fis-sena proprju fil-perjodu tal-miliet. U daw l-istatistiċi qed jgħidu appuntu illi għal ħafna minnhom il-business waqa' niżel. Imma in ġenerali anka qabel u anka wara il-miliet, il-businesses qed jaraw nuqqas tanfiq li hu dovut kif qed qabel għall-inċertezza li hawn fil-pajjiż. In-nies qed jinkwetaw jonfqu u l-investituri qed jinkwetaw jinvestu.
Nfakkar is-semgħata nies jagħmlu kuntatt magħna 213-101 sewtu l SMS 5061-301 jew email lil studio at radio101.com.mt fil-fatt diġà daħlu anke żewġ SMS nistgħu wkoll nitkellmu xi ftit dwarhom ukoll għaliex rejna naħseb li s'issa f'din is-sena anke meta naħseb wieħed jiftakar anke slogans u buzzwords li kien juża anke Muscat meta kien kap tal-Oppożizzjoni fosthom fil-kampanja elettorali ħafna slogans illi se nkunu ta' nifs ġdid lis-self-employed. Ħanħalluhom jaħdmu. Dal ħafna buzzwords u frażijiet li kif tismagħhom huma sbieħu li m'għandix dubju li xi ftit qabdu ma' nies, xi ftit bieħhom. L-nies naħseb jiena Muscat kieku ma jkunx hemm dak id-distak li kien hemm naturalment anke fl-elezzjoni ġenerali. Però mbagħad meta llum ħarsu lejn dak li qiegħed jiġri llum naħseb illi wieħed jista' jqabbel bejn dak li ġie mwiet mil-Labour dak iż-żmien fl-Oppożizzjoni u llum sena wara il-Labour fil-Gvern. Ekku, ovvjament id-distak elettorali ifisser illi ħafna nies emnu il-messaġġ il-propaganda elettorali ta' minnu fil-gvern illum. Semmejna self-employed, nistgħu nestenduha għal small and medium enterprises, kif ngħidu aħna, negozji żgħar u medji, u li huma s-sinsla, is-sinsla tal-pajjiż għaliex. L-employment, il-situazzjoni tal-employment ta' Malta hija bbażata fuq ħafna SMEs li jimpjegaw anka ftit nies. Il-periklu huwa meta ovvjament il-kumpaniji internazzjonali huma welcome hawn Malta, imma jekk kumpanija internazzjonali tiġijaw u timpjega elf ruħ u mbagħad tiddeċiedi tmur minn ġurnata l-oħra band oħra, ovvjament għandna elf persuna. Fl-unemployment. Mentri l-SMEs huma ħafna u għandna nipproteġu għax huma s-sinsa tal-pajjiż kifatt għandna nipproteġu l-interessi tagħhom. Nerġa' lura għall-fatt li hemm l-inċertezza. L-SMEs m'għandhomx inċentivazzjoni biex investu, hemm l-inkwiet, hemm l-inċertezza biex investu. Il rate of interest tal-banek hawn Malta hija ogħla mill-medja Ewropea, ifisser il-businesses li jixtiequ jisselfu għandhom rata ta' interess ikbar minn dik li hemm fl-Ewropa. U allura daw ċirkostanzi kollha, jiġifieri m'hemmx u rajna ħaġa oħra wkoll illi il-gvern niżel it-taxxa għal dawk li jaqalgħu bejn 19,000 u minnalija 30,000 a year. Minn flok inaqqas dik it-taxxa jiena kont innaqqas it-taxxa għal kumpaniji. Għaliex? Għax jekk jiena naqqas it-taxxa għal kumpaniji u jekk il-banek iniżlu it-taxxi ta' interess li kif għad huma iktar għolja minn dawk tal-Ewropa, hemm l-inċentivazzjoni għal biżniss apparti sitwazzjoni ta' inċertezza, hemm l-inċentivazzjoni għal biżniss biex jinvesti u hemmhekk toħloq ix-xogħol. Ix-xogħol jinħoloq billi tinċentiva l-small and medium enterprises biex jinvestu, jikbru u joħolqu x-xogħol. Mela ħana ħarġ lejn ftit SMS issa tant minn hawn ftit tal-ħinjon nagħmlu kollegament telefoniku ma' Teris Komodini Kakija għaliex il-bilaħ kien hemm xi ħadd illi staqsa matul dan il-programm dwar il-kawża kostituzzjonali tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Kummissjoni Elettorali dwar il-kawża tal-38 il-distrett dwar il-programm tal-bien naturalment għamilt kuntatt ma' Teris propju dwar dan il-każ dwar il-mistoqsija tagħkom. U allura minn ftit dwar se nagħmlu kollegament dirett magħha bit-telefon biex tispjegalna anke l-mistoqsija tas-semmija tal-bieraħ dwar x'ġara u dwar jekk setax isir recount qatt mill-ġdid tal-qatt tal-voti f'dawk id-distretti partikolari fil-ħin fejn kien hemm aw fiċ-ċirkostanza fejn kien hemm il-problema. Però sattant ħanħares lejn xi SMS żrej fosthom, numru ta' SMS li anke qegħdin jawguraw lilek kif ukoll il-komplement tat-tim tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew. Jiena naħdem ġo fabrika qed jgħidilna dan is-semmieħ u nibża għaliex dan il-gvern ma jagħtix każ ħaddiema il-gvern jgħin lil tal-qalba biss SMS ieħor li qed jgħidilna n-negozju għaddej diżastru u jiena tbaħħ minn nies u fejn tara nies jixtru qegħdin jixtru affarijiet ta' bil-fors, eżin l-affarijiet ġieli kollok bżonn bil-fors qed jgħidilna dan is-semmieħ
Inkwetaċ sejġri jekk il-ħaġa tibqa' jekk is-sitwazzjoni tibqa' għaddejja hekk importanti li dan il-Gvern il-Partit Nazzjonalista jibqa' jafasbu u biex joħloq ix-xogħol il-għaliex inkella skont dan is-semjeħ ħanerqu. SMS ieħor li qed jgħidilna wis nibża li pajjiżna ser jiġilu bħalma ġralu ġuda skont l-istorja jiġri feraħ ftit bil-muniti tad-deb imma wara tgħallaq il-għaliex tilef il-fiduċja internazzjonali għalina dan is-semjeħ. SMS ieħor kif jista' jgħin lilna self-employed meta qollilna d-doppju tal-liċenzja tal-vetturi meta lanqas xogħol ma qiegħed jinħoloq. Issa mis minnu għam referenza l-fabrika rej u xtaqt nespandi biċċa l-missoqsija taħħa għaliex ta' semmiħ il għaliex sfortunatament minn żmien għal żmien nisimgħu fabrika fejn tajt ismajna m'għadniex fija billi nibqa' f'Malta ħajkolli nitlaq pajjiż ieħor li huwa aktar worth it, in-nies jitħallsu anqas forsi eċetera eċetera. Dak kien jiġri anke fis-snin li għaddew biex niċċarawha biex ma nwaħlux fil-gvern preżenti, però naħseb li kulħadd jiftakar il-laqgħat li kienu jsiru bejn il-Prim Ministru Gonzi il-Ministru Tonio Fenech, dak iż-żmien Ministru tal-Finanzi, u l-fabriki relatati biex din il-fabrika tibqgħu Malta. U nafu li l-maġġor parti tagħhom baqgħu hawn Malta. Illum il-ġurnata, sfortunatament, again, nerġgħu nisimgħu ċirkostanzi bħal dawn, però l-Gvern isu xejn, ma jibqa' dej, isu ma ġara xejn. Mela, hemm ħafna punti hemmhekk. L-ewwel ħaġa d-diskors tal-meritokrazija naħseb huwa magħruf, m'hemmx għalfejn nidħlu fid-dettall, il-meritokrazija tfisser illi inti timpiega l-innis fejn hemm bżonn, min hemm bżonn u ġib dik il-persuna li hija l-iktar kapaċi biex tagħmel dak ix-xogħol. Din għall-meritokrazija, din għall-rikonoxximent ta' persuna li għall-kapaċitajiet tagħha mhux għall-kulur politiku tagħha mhux qed narawha. Veru in-nies qed jonfqu biss kif għadna qabel fuq il-bżonnijiet bażiċi tal-familja u mhumiex qed jonfqu. U kien hemm minqal ukoll u għandu raġun illi anka fejn qed jonfqu biss fuq dawn l-affarijiet qed ifittxu l-inqas prezz possibbli dejjem biex iżommu lura milli jonfqu iktar milli indispensabbilment għandhom bżonn. U dan kollu semmiħ il-diskors tal-fiduċja. Il-fiduċja kemm għall-investiment, kemm għal small and medium enterprises. Miex hemm inkwiet, hemm dubju, hemm nuqqas ta' fiduċja, hemm l-inċertezza kif għadna qabel. Il-fabriki meta ħana għadna l-investituri f'dawn iċ-ċirkostanzi ma jinvestux, jiena kont qed ngħid għall-investituri barranin li jiġu hawn Malta. Jiġri wkoll, kif kien hemm semmi wieħed li qal, illi jkun hemm investituri diġà qegħdin Malta u jaħsbu imorru ximkien ieħor. Ġifieri l-effett jista' jkun doppju, min kien se jiġi ma jiġix, min kapaċi jiġi ma jiġix u min diġà hija taw kapaċi jaħseb biex imur band oħra. L-iskema ta' ċittadinanza biex nuża eżempju ovvjament magħruf llum il-ġurnata minn kulħadd, mhuwiex skema sostenibbli. Ma joħloqx ix-xogħol. Jiġu ammont ta' flus, il-Gvern tkellem fuq biljun euro, dak il-biljun euro mbagħad iridu naraw fiex jiġi investit. Jekk hux se joħloq ix-xogħol, jekk hux sempliċement se jkun spiża tal-Gvern, jew inkella se jiġi investit fl-infrastruttura li ovvjament hija ħaġa tajba, però ma toħloqx ix-xogħol in se e per se. Ġifieri, u tieni ħaġa hija jekk inti jekk il-kep issa qed jgħidu li l-kep mhux se jinżamm, imma jekk għandek kep jew jekk għandek target ta' numru massimu ta' daw l-applikanti, kif jispiċċa dak in-numru tisib sistema oħra jew testendi dak in-numru, tagħmlu ikbar. Jiġifieri l-iskema mhuwiex skema sostenibbli fil-futur, bħalma hu l-iskema li wkoll iġib biljun euro bejn 2014 u 2020 u miegħu ġab biljun euro ieħor fil-passat u miegħu iġib jekk ma niksuwix ma l-Europa, iġib funds mill-Europa fil-futur. Dak huwa sostenibbli, ġara fil-passat, ġara issa u se jiġri fil-futur. L-iskema ta' ċittadinanza, mbagħad naraw il-versjoni finali fid-dettall, l-iskema ta' ċittadinanza mhuwiex skema sostenibbli u mhuwiex skema li joħloq ix-xogħol. Għax tara kif se jiġi mhux neċessarjament joħloq ix-xogħol, jista' jkun ukoll. Imma qed jgħidu li se jsir parti se jmur fil-budget tal-Gvern u parti se jiġi investit fl-infrastruttura. L-infrastruttura mhux neċessarjament toħloq ix-xogħol.
Mela, ħana mlu l-kollegament ma' Teris Komodini Kakija li kifattilkom l-lum xaħna namlu kollegament ma' ħala lix il-biraħ intom sessa sejtuna dwar il-kas kostituzzjonali li għaddej bil-Part Nazjonalista u l-Kommissjoni Elettorali u kellna l-mistoqsija dwar setax isir recount najdulu tal-proċess f'dak il-ħin tal-ġurnata għallu ma kienx kienet tkun evitata il-problema li għaddejn il-kwissjoni li għaddejja bħalissa. Leonet, bonġu Teris. Bonġu Simon, nsellem li l-ek u l-rej li jgħatsemi għak l-lum fil-program. Nsellem l-ek Teris. Salmu l-ek. Mela, il-mistoqsija kienet dik Teris, jekk b'ximod setax isir dak il-famus recount u allura ma kienx ikun hemm għalfejn ngħaddu minn din il-battikata legali kollha ħana dulek. Iva, Simon naħseb illi l-ewwel ħaġa li għandi ngħid illi mixi da illi diġà nistamak fil-qorti ħareġ ċar illi kemm il-nies l-aġenti li kien hemm tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll l-aġenti tal-Partit Laburista u anke il-rappreżentanti tal-Kummissjoni Elettorali indunaw bl-iżbal fl-istess ħin. U hekk kif indunaw bl-iżbal m'għandowet qajmet il-kwistjoni ta' x'ħaj jiġri b'dan il-pakkett ta' 50 vot. Ir-recount isir imma r-recount meta isir tkun qed terġa' tgħod dak li diġà għoddejt. Jiġifieri inti tara jekk għoddejt 50 jew 49. Il-problema ma kienitx fil-fatt il-problema tal recount jidher illi l-problema kienet illi meta l-Kummissjoni Elettorali indunat dan l-iżbal jew ġie attirata l-attenzjoni tagħha għal dan l-iżbal, recount ma kienx rimedju effettiv għaliex inti terġa' tgħod dan il-pakkett u jekk jew fi 50 se jibqa' jkollu 50. Però l-diffikultà kienet illi pakkett ta' Claudette Buttigieg it-podġa ma pakketti ta' kandidat iħor. U allura dak illi wieħed kellu jagħmel kien illi jiftaħ u jara eżattament kemm kellu dak il-kandidat fil-verità u dawk il-50 vot jerġgħu jimorru u jiżdiedu mal-polot li kienu għal Claudette Buttigieg. Jidher dan kollu ħareġ mill-xhieda illi ta' anke membri tal-Kummissjoni Elettorali. Il-kwistjoni legali hija fejn il-Kummissjoni Elettorali qed tgħid iva jiena sirt nafdan l-iżbal, però skont kif tinterpreta l-liġi dik il-Kummissjoni hija interpretata bħala li ma tista' tagħmel xejn fuq dak l-iżbal f'dak il-moment illi instab l-iżbal. Ovvjament il-kemm Claudette Buttigieg kif ukoll il-Partit Nazzjonalista għaliex it-tnejn sofrew pregiudizzju, l-argument tagħna huwa li jekk inti sib żball huwa żball ċar huwa ċar li dawk il-voti huma ta' Claudette Buttigieg, dawk il-50 vot inti ma twarrabhomx imma għandek tikkunsidrhom bħala voti kemm għall-Partit Nazzjonalista kif ukoll għal Claudette Buttigieg innifisha. Grazzi ħafna Teris, grazzi tal-ispjegazzjoni tiegħek, nisper anke li għall-benefiċċju tas-semija ukoll wieħed ikun jaf aktar dwar dak li jkun qiegħed jiġri kif għadd anke f'ċirkostanzi oħrajn. Il-medja tagħna żgur li anke ser żomm lin-nies aġġornati anke meta jkun hemm aġġornamenti f'dan is-sens fil-kawża li għaddejja bħalissa fil-qorti dwar dan il-każ. Rej, lura għad-diskussjoni tagħna xtaqt li nagħmel dik il-kjarir fil kollha permetti li anke li kellna bżonn anke niċċaraw dak il-punt. Għamilt referenza għall-liġi tal-beħ taċ-ċittadinanza żgur li kfatt inti din hija liġi hija skema li qed jitkellem dwarha kulħadd. Skema li from day one naħseb illi ma nkunux qed ngħidu xi ħaġa esklusiva jekk ngħidu li kienet skema li ħamret ilna wiċċna. Issa f'dawn il-ġranet ħarġet illi il-Ministru Manuel Mallia flaqa li kienet qed issir bejn membri tal-Gvern u membri tal-Oppożizzjoni bit-tama li jinstab kompromess il-Gvern baqgħu ebbes rasu. Tantu hekk illi Manuel Mallia nnifsu kien qal jiena lest nirriżenja mill-Parlament, ġuri dikjerazzjoni aktar ċara minn din, jekk imqar tidħol ġurnata waħda ta' residenza. Ara kemm il-Gvern baqgħu s-Senat fuq din il-ħaġa. Mela, l-ewwel ħaġa mmur lura għat-telefonat jew l-SMS ista' qabel u nirringrazzja għal dawk li bagħtu l-awguri anke on behalf ta' sħabi fil-lista tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista tal-Parlament Ewropew. L-iskema ta' ċittadinanza twildet, imxiet u għadna ma nafux eżattament kif ingħalqet imma twildet u mxiet ħażin. Twildet ħażin għax l-iskema kien ħażin fil-bidu fil-fatt
edin issa fil-raba versjoni, imma mxitu kol ħażin. Ġifieri kien hemm dik l-inflessibilità, dik il-twebbisija ta' ras illi kemm l-oppożizzjoni, kemm il-poplu, kif imbagħad daħal fil-diskors ukoll il-Parlament Ewropew u kien se jidħol fil-diskors minn point of view legali anke kien qed jidħol il-Kummissjoni Ewropea. Qabel ma daħlet effettivament il-Kummissjoni Ewropea intlaħaq minn dak li smajna ftehim fuq sena ta' residenza effettiva. Il-legal notice għadni ma studjajtux fil-dettal, il-partit qed jaraħ fil-dettal, imma residenza effettiva tfisser residenza effettiva. Issa naraw eżattament kif din ir-residenza qed titfassal, kif wieħed se jċekkja li persuna effettivament tirriżjedi fil-pajjiż sena qabel ma jkollha id-dritt għall-passaport. Huwa ċari li l-partit xtaq iktar minn dan, imma fil-mument li l-Kummissjoni Ewropea qalet illi b'sena ta' residenza nirrepeti effettiva l-iskema ma jkunx illegali, ma qalitx li jintogħob, qalet sempliċement li ma jkunx illegali. Fil-mument illi dak il-punt legali tneħħa, issa rridu naraw din residenza kif ħatkun. Kifat qabel kif ħatkun l-ewwel ħaġa implementata u t-tieni ħaġa jagħmlu l-monitoring biex ikun hemm effettivament ir-residenza ta' sena. Fuq dak li qal il-Dr. Mallija ovvjament jekk wieħed jgħid fuq bażi ta' prinċipju għax wieħed ma jgħidx li se jirriżenja mhux biss bħala Ministru manka mill-Parlament fuq bażi ta' prinċipju, f'dak il-moment fil-moment il-prinċipju li għalih huwa prinċipju jiġi nieqes mhux għal ġurnata imma għal sena sħiħa, ovvjament l-irġulija tajt li inti jekk għadt hekk għandek tagħmel. Imma dak huwa kumment dik hija deċiżjoni personali tal-Ministru Mallija. L-istessa du ma nnegax, ġifieri anke llum kont qed nara waħda mill-gazzetti lokali online kien qed jgħid. Il-ġurnalist kien qed jgħid li ntbagħtu mis-soqsijiet direttament lill-Ministeru ta' Manuel Mallija proprju biex at least jiġħad, jiġifieri jgħid le mhux vera ma tiġi. Dina nara bħala problema. Mhux problema l-pajjiż hija problema għall-Ministru Mallija. Fis-sens il-pajjiż għandu ministru li qal xi ħaġa għal jekk tiġri din jiena se nirriżenja u issa jiġħadx jew ma jiġħadx, jirriżenja jew ma jirriżenjax dik hija affari personali tiegħu li ovvjament toħroġ fil-pubbliku għax għamel dikjarazzjoni ta' dat-tip u n-nies ifittxu li l-irġulija tajt li inti għandek tagħmel dak li twiet. Imma from my point of view hija diskors ta' Manuel Mallija, mhijiex diskors għal pajjiż, mhux problema tal-pajjiż in ġenerali, huwa problema ta' persuna illi issa mhux qed tagħmel dak li qed tajt. Ma jiena neqa' fehm, jiġifieri ma narajx ħaġa ta' interess nazzjonali, li huwa ta' interess nazzjonali, huwa l-iskema ta' ċittadinanza, il-qbil li sar mal-Kummissjoni Ewropea, l-statement li sar, il-joint statement li sar mal-Kummissjoni Ewropea, ir-residenza effettiva u kif din l-iskema ħatejn lil-Malta, x'tip ta' investituri, jekk huma investituri se jiġu Malta, jekk hux se joħloqu x-xogħol, jekk hux se jkun hemm id-due diligence neċessarja biex nevitaw li nies bil-flus, għax irid ikunu nies bil-flus biex jinvestu daw il-flejjes, ikunu nies ta' ċertu kalibru, ma jkunux nies li għandhom risorsi finanzjari li ġejjin minn fontijiet illeċiti, ġifiri jew huma terroristi jew inkella għandhom risorsi finanzjari li ġew minn fontijiet dubjużi. Ġifiri għandhom noqdu attenti mhux biss għal kwalità tal-persuna li tiġi, imma dik il-persuna iżżid il-ġieħ ta' Malta, mhux tweġġa il-ġieħ ta' Malta. Ġieħ li sofra ħafna f'dawn l-aħħar xhur għaliex twieldet ħażin kif qed qabel u mxiet ħażin. Għax kieku poġġejna flimkien u kien hemm il-kunsens bejn il-gvern u l-oppożizzjoni, dan kollu la kienet toħroġ fil-medja internazzjonali, la kienet tmur fil-Parlament Ewropew u konna naslu għal ċertu riżultat minajr id-dannu li sar għal ġieħ u l-prestiġu ta' Malta.
Infakar is-semija 212-301-101 minn iċċemplinna, SMS 506-131-101 jew email l-istudio at radio101.com.mt. Qabel ma nħidu l-ewwel telefonat irej semmejt punt interessanti min se jkunu dawn in-nies illi se jiġu jalla jsir due diligence li qed iwedna l-gvern. Semmejt dawn iż-żewġ punti u fakritni waqt li kont qed tikkummenta f'dan is-sens, fakkartni f'inċident li seħħ ftit tal-ġranet ilu fl-ajruport internazzjonali. Jiena nifhimha, ma nafx ta' sa jista' jkun sejr żbaljat, però jiena nifhimha li jekk jiena ħammur, jekk persuna ġejja f'Malta biex tagħmel investiment ta' X amount, issa huma minn huma, jiena niflaħ nagħmel daqshekk, inti niflaħ nagħmel daqshekk, dak jiflaħ jagħmel daqshekk. Jekk dan ħejġi jagħmel X amount ta' investiment f'Malta, naħseb għandu jieħu gost jekk jara ġurnal jew television station ħajprova jgħidlu ismeħ inti fiex ħad investi eżatt. Mhux hekk ġara, illa lix dan iċ-Ċiniż ġie hawnhekk apparentement biex jixxi ċittadinanza biss, jew probabbilment anzi biex jiġbor biss u jerġa' jitlaq illa lix l-arit jagħti kummenti Italjan li kellhom jgħu speċi għamel Mossi Oxen anke l-ġurnalist kollega tagħna Matthew Bonnet, jiġifieri il-ħaġa torok lokajnek kif ngħidu bil-Malti. Mela, jena nħobb inkun oġġettiv u umur lej il-fatti u mhux il-preżunzjonijiet. Mela, l-artiklu li kien ħareġ fit-Times għal li ġej biex jixtri passaport. Kapaċi ġi għal raġuni totalment differenti. Kapaċi ġi biex investi f'xi proġett għaw Malta. Ħaġa oħra li biljunarju, għax dan huwa ovvjament biljunarju, xek miljonarju almenu, biljunarju forsi eżaġerat, ma dan għandu private jet, jiġifieri flus għandu. U min għandu l-flus, specialment f'ċertu kulturi ta' riservatezza li huma per eżempju eżistenti fiċ-Ċina, iħoss li kun daqsxej kamera xaj kif jgħidu, ġifieri ma jħobbx jidher fil-pubbliku anke għas-sigurezza, għas-sigurtà tal-familja tiegħu. Sejbu t-Taljan ma dejjaqx jidher però. Ma se niġi għat-Taljan. Fil-mument, fil-fatt, kont ġej għat-Taljan, fil-mument il-Italjan sploda l-inċident, jekk tista' sejħ l-inċident, sploda l-inċident kompletament u wera dik l-aggressività lejn wara kollox ġurnalisti li qed jagħmlu dmirhom, allura di l-ħaġa ħadet kulur totalment differenti. Mela bdejt inkun oġġettiv. Sewwa nagħtih il-benefiċċju tal-dubju lil dan l-investitur dana il-purchaser tal-passaport, whatever the situation was. Fil-mument li irreaġixxa Taljan fil-mod li reaġixxa jfisser li dak qiegħed hemm biex jipproteġi minn kulħadd anke mill-medja il-klient jew whatever he is tiegħu. Mela allura dik li ħadet kulur totalment differenti. Kien hemm ukoll diskors li għaddam il-VIP lounge min jiġi bil-private aircraft ta' Malta jgħaddim il-VIP lounge. Għaz dik oġġettivament ma narax il-nara huwa reazzjoni ta' Taljan illi wera li mhux biss kienet sitwazzjoni ta' kamera xaj dan, kienet sitwazzjoni forsi ħafna iktar rar. Allura ovvjament imbagħad tieħu inti il-konklużjonijiet li għandek tieħu. Ħanieħdu l-ewwel telefonat infakkarkom 213101 aktar il-qudiem ukoll inħarsu lejn SMS wara dan is-sett telefonati nieqfu għal ftit momenti ta' riklam inħarsu lejn SMS u nieħdu aktar reazzjonijiet mingħand rej u ovvjament anke mingħandkom il-semmija. Minn għandna fuq il-linja, bonġu. Grazie. U xa nifnamet ġifpundi u kolfu di ta' residenza somma u ta' t-tenerata. L-għalet kif għalis l-buġeja t-kwistjoni ta' l-nifnum għalli għamux jgħagħu għagħa personali u xħaj għamelu, pero s-sinifikat politiku ta' ħawwa li il-Prim-Ministru għalli li kien il-Gvern kien offra s-sena residenza u l-oppozizjoni ma' ridit. U minn reazzjoni jista' tal-Ministru għalli għalli ħatma ċaħada, jider li da' ma' kienx veru. Desiderabbli li kummal, di dar kuni xeba jiġri bil-plajt kalt Maltija għal-em-Malta, feri
residenza, quando mi devo io do una proposizione di tenere fuori di ora li costare due diligence le musbe si giura questa cosa che si è si giura ma e quel che alle lista io be si giura o se no ma la scam di fili e poi ho da due diligence si fu col persona col membro della famiglia a scine è che quella mi dem le ha li ho mo wish accettabli t'applica al mara e sulle due diligence test tua o è di accettata un batto io colpa la rage ta oggi vedi il gruppo collu tani jesla ħaj jamplika għu residenza u l-muċċittadinanza kollan dom ċuttestijati li fjek ma jkunux twaħ naturalment kulli dawa imman importanti naħtifjena mux kif li għattifjema eżattament u kalendari sena tal-kalendari u għara jħorru lek il-passaport kista sempliciment kwestjoni ta' żmien imma l-ewwel li tirġu diligence u mbagħad dak li jkun jieħor toħroġlu l-identifikat Maltija. Grazie tal-komment tiegħek. Ħadna gost li qed li xi ħadd fehem alla li xider naħseb li wieħed mill-ftit persuni li spjega. Naħseb dan isemmiħ nexxu jispjega legal notice aktar mill-Prim Ministru stess rej. Illa liex il-Prim Ministru qasdew ma spjega. Għamel ħafna punti ċari u punti importanti. L-ewwel ħaġa residenza ma kien hemm qatt fl-iskema. Is-6 xhur u l-24 xahar kienu il-periodu li l-gvern kien qed jgħid jista' wieħed jieħu biex jagħmel id-due diligence. Mela dak mhux residenza, kienu qalu between 6 and 24 months. Imbagħad il-Prim Ministru qal illi minn 6 xhur tellajnija għal sena. Is-6 xhur ma kienux residenza, kienu il-perjodu minimu tal-due diligence li mhijiex residenza. Għax kieku stajna ngħidu wkoll, Prim Ministru seta' jgħid ukoll. Inżilna minn sentej għal sena jekk dik kienet ir-residenza. U hija residenza nirrepeti għadna qed nistudjaw il-legal notice imma il-fema tagħna hija li hija residenza effettiva. U importanti li wieħed joħroġ ċar u ma jidhirlix li huwa ċar għalissa li hija residenza effettiva u kif tiċċekkja li mbagħad issir ir-residenza effettiva. Fuq l-ID card hemm dubju, veru, jekk ikun xi hemm l-ID card immedjatament wieħed japplika, m'għandux ikun hemm għax l-ID card tingħata meta inti l-ID card tingħata wara ċertu perjodu anke persuna li tiġi m'għandix taqsam ma' skema tal-ċittadinanza tieħu l-ID card wara ċertu perjodu ta' żmien. Għax l-ID card f'ċertu pajjiżi wkoll tagħti dritt li tivvjaġġa f'pajjiżi oħra Ewropej. Forsi mhux kollha ma hemm xuħud. U semma punt importanti wkoll il tal-frontman, għan se jaħlu frontman, jina ċo inti tixtieq il-passaport bħala xi ħadd relatat ma' dak li applika, ma tixtieqx issaqsih inti għax għandek problema fi due diligence, tibgħat frontman missierek ziewk ma nafx kemm huma relatives fid-dettall li jistgħu jieħdu relatati mal-applikant. Allura l-applikant jagħmel japplika l-passaport, mhux għalih iġibu. Imma l-intenzjoni hija li mbagħad it-tifel tiegħu jew missier jew whatever wkoll japplika l-passaport. U joħodha wkoll bid-discount. U diġà qed ngħidu meta nsemmu discount, diġà qed ngħidu li huwa beħta ċittadinanza. Fil-fatt l-kelma li ġietek f'moħħok huwa discount. Għaliex tiġi l-kelma f'moħħok discount għax qed nitkellmu fuq beħ. U beħta ċittadinanza s'issa jidher li baqa' il-kunċett huwa beħta ċittadinanza. Però nirrepeti, fil-moment il-Kummissjoni qalet din hija skema legali. Ma ninsewx illi il-sovranità l-Ewropa tirrispetta ħafna il-sovranità tal-pajjiż singolu membru. Ġifieri ma titħolx fil-diskors ta' inti min tagħti għal min tagħti l-passaport u kif titħol f'diskorsijiet jekk tara l-liġijiet tal-Ewropa jew l-ispirtu tal-liġijiet tal-Ewropa qed tmur kontrihom. Fil-mument il-Kummissjoni qalet din jekk intom iddaħlu residenza ta' sena minn tomx illegali ma qalitx hija kuntenta, qalet minn tomx illegali, ovvjament issa il-punt qiegħed fi kif se nimplementaw is-sistema u kif se nimmonitorjaw l-ewwel ħaġa due diligence u mbagħad it-tieni due diligence għal kulħadd mhux bim japplika biss imma l-applikanti kollha relatati, ġifieri whatever. U imma kien hemm konfużjoni kreata, ħanajdula konfużjoni, kreata mill-fatt li tant ma kienx hemm residenza l-Ministru Malija għal anke jekk ikun hemm ġurnata, mela jekk ma kienx hemm residenza u ma kienx hemm għax daw is-6 xhur u 24 xahar ma kellhomx jaqsmu xejn ma' residenza imma mal-perjodu
li kienu qed jaħsbu sejjieħu id-due diligence. Mela rej, ħani ufuq ftit momenti ta' reklami, naturalment xi ħaġa importanti ħafna għall-element kummerċjali tal-istazzjon, l-appell tagħna bħal dejjem tagħmlu użu mis-servizzi u tixlu l-prodotti li jiġu reklamati fuq il-medja tagħna għaliex anke b'dak il-mod tkun qegħdin tgħinuna fil-ħidma tagħna. Kif niġulura nħarsu lejn aktar SMS reazzjoni ta' rej fuq kollox anke tagħkom is-semja b'omana. Se namlu għal-birdej ta' John? Jaqalli li sejċi fil-pasti. Ux pasti, pasti? No, ħorġu li ċelebraw. Iġemma l-oħra morti Triangeli. Triangeli? Tak, different slima. Ejwa. Smajk di, u għandam il-karaoke u wikel tajjeb bi prezz tajjeb. Emmu morru. Bomba, uġbit li di, għamurru għem. Jaw kem morru għem tali. Uxten kanta. My way. Triangeli Bar and Restaurant, 91 The Strand, Sliema. For group bookings, call 2731-4753 or find us on Facebook. Triangeli, the fun night out. Shopwell Furniture, Marsa Scala. Xol mastitz, bil-minċotti skont il-qis tal-klient. Issibu kol amara moderna u klassika mamula lokalment. Shopwell u kol jarma appartamenti bi prezzijiet kompetittivi. Shopwell Furniture, Trail Alit, Marsa Scala. Għalxi informazzjoni, ċemplu fuq 99-4963. Shopwell Furniture, Marsa Scala. Shopwell Furniture. We know how to fill up a room. Issa fejn sejra? U fadalli shopping hon. Fadallek. U għajma, issa murru nieħdu kafe. Fejn? Mhux is-soltu Cafe Oasis. Cafe Oasis, tieni sifra, ta' sliema, trattorija, pizzerija, pasticcerija, kreperija. Ejja! Pinsenina Restaurant is well renowned for its excellent food, welcoming staff and excellent fresh fish. Pinsenina Restaurant at the Valletta Waterfront is looking forward to your custom. For reservations call 2122-7773. Pinsenina Restaurant, always a culinary experience. The award-winning restaurant. Din il-ġimgħa bis-Super 5 tista' tirbaħ aktar minn 620,000 euro. Se tieħu ċans? ATCS Consultancy offers the following translation services. Multilingual translations in any format. Website translations. Search engine optimization translations. And software translations. ATCS Consultancy for all your translation needs. For more information, call ATCS Consultancy on 9999-0470. ATCS Consultancy for an effective, fast and inexpensive service. ATCS. Aspire to cultivate success. Green Supplier ta' Burmarrat. Isem rinomat għal pjanti, xejjex u s-siġar ta' kull tip bl-aqwa prezzijiet. Urim ħabtek f'Jum San Valentino b'fjuri u wart mingħand Green Supplier ta' Burmarrat. Mela Franka l-ġiri u Franka l-flus. Ċempel lil Doris Tawiġi fuq 9921-3392. 9921-3392. Green Supplier ta' Burmarrat għal servizz mill-aqwa. Rigal kbir għal Valentine's Day, għal Karnival u l-Easter minant JustMaltaHotels.com. Ibbuk jissa ġewwa lukanda, farmhouse, guest house jew appartament ma' JustMaltaHotels.com u natuk voucher ta' 50 euro mill Made in America. Mhux biss tista' tirbaħ iPhone C, tista' tirbaħ 8 rieli ġewwa Malta jew Għawdex ġewwa lukanda jew appartament, tista' tirbaħ 200 euro prodotti mill Made in America. Ċempel issa 7955-5535 JustMaltaHotels.com. Għam tilħat fil-ħodu mandek xabtit jissajjar wara ġimata xoħlu tindif, tinkwita xej. Għat il-Purple Bistro u xemxija tista turu tikol kem tiflaħ bis 17 euro u 50 centesmu. Iva, sewa smajt. Bufeta ikel ġenwin bis 17 euro u 50 centesmu kull persuna. ċempel issa u bukja fuq 99407275 għax il-postijiet limitati. Viva viva l-Karnival! Mekka Enterprises ta' San Pawl il-Bahar, aġenti tal-akbar għażla ta' kostumi ta' trabi, tfal u kbar. Il-kostumi inkludu Barney, Winnie the Pooh, Spider-Man 2, Batman, Power Rangers, Barbie, Disney Princess, Cinderella u l-clowns ma jonqsux. Make-up teatrali, maskli, parrokki, people u l-akbar għażla ta' accessori. Għandhom għażla ta' kostumi tal-kbar għal-kiri. Miftuħin mit-2 sal-ħadd. 21-573-278. Mekka Enterprises, l-akbar għażla bl-aqwa prezzijiet. Politex, professional microfiber floor cloth huwa faċli biex tuża, isservi aktar u tassorbi aktar ilma minn floor cloth komuni.
Politex Professional Microfiber Floor Cloth tiġbor tnietex u pin tal-annimali. Tajba għal kull tip ta' madum, ċeramika u parke. Iprova il Politex Microfiber Floor Cloth u ma tibdilha ma' xejn. Offerta speċjali. Jingħata basket ta' xiri ma' kull floor cloth li tixtru. Fis-suq hawn ħafna kwalitajiet imma bħal Politex Microfiber Floor Cloth m'hawnx. Staqsi għaliha bl-isem. Politex, the professional microfiber floor cloth. Riċeviment ta' Dudur Edi Fenekadami fellu 80 sena. Nar il-ħadd 9 ta' frar fis-7:30 ta' filgħaxija fis-Seabank Resort Spa il-Melliħa. Jattendi għal din l-okkażjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Il-biljetti jinkisbu mill-ħanut tal-Pin u mid-dar ċentrali għal prezz ta' 10 euro. Il-postijiet huma limitati. Għal aktar informazzjoni ċempel 79451948 jew 25965463. Dawn bis-serjetà, kummedja mimlija daħ fit-teatru tad-dar ċentrali Bindri Attar, Charles Falzon, Gabriella Boċ u Ron fil-partijiet prinċipali. Il-ġimgħa 14 ta' frar, is-sif 15 ta' frar u l-ħadd 16 ta' frar fis-7:30 ta' filgħaxija. Il-biljetti jinkisbu mill-ħanut tal-Pin jew mid-dar ċentrali. Prezz 10 euro jew 12 euro bit-trasport inkluż. Għal aktar informazzjoni ċemplu 7945-1948 jew 2596-5463 jew ibgħat email fuq bluecircleevents@gmail.com. Din l-attività se titella bl-għajnuna ta' Kerament, Mangano Cafe u Fair Deal Furniture. Fil-ġdid Partit Nazzjonalista, dialogu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil nar il-ħadd 9 ta' frar fil-11 ta' filgħodu fl-uffiċċju tal-partit fis-Sanna Tfawdex. Id-dialogu jixxandar live fuq Radio 101. Radio 101. Nilgħukom lura t-tieni parti tal-programm Wavelength tal-lum l-erba' 5 ta' frar ħanħarsu ftit lejn xi SMS isla li xillum ħallejn jom naqra lejn l-aħħar, però mbagħad anke nkunu nistgħu nikkumendaw dwar dak li qed tgħidulna intom. SMS li qed jgħidilna Muscat diġà għandu tlieta kontrih lil Godfrey Farrugia dwar ċikluna u Manuel Mallija, issa l-maġġoranza tal-Labor diġà bdiet niżla. SMS li qed ikompli billi appella li tindaq aktar il-kanzunetta pajjiż tal-Mickey Mouse li nifta mill-li nħarġet ftit ta' senilu. SMS firmat minant Pol. SMS iħol qed jgħidilna l-unika xogħol li ħoloq s'issa Muscat kien għal tal-album si kien aħna li qegħdin imbagħtu minħabba persuni illi emnuh u fdaw fih. SMS firmat minn Magriet. SMS ieħor qed jgħidilna illi l-bonġu naħseb li din tas-sena residenza forsi hija għal sena biss il għaliex imbagħad wara waħħal fil-gvern waħħal fil-Partit Nazzjonalista illi ma rnexxitx. SMS ieħor jekk l-Unjoni Ewropea ċċettat is-sena residenza, il-Partit Nazzjonalista ser jaċċetta l-kwistjoni tal-beħħ il għaliex dan m'għandux jiġi aċċettat għalinna dan il-semmieħ illi batilna dan l-SMS. SMS ieħor li qed ifakkarna li llum ser isiru l-assistenti kummissarji ġodda fil-korp tal-pulizija mħafna illi inqabżu huma muġwajn ħafna u għalu kol dan is-semmieħ proset anke lil-rej ta' dak illi qiegħed tagħmel. SMS dwar il-qasam tas-saħħa, l-antanum tablets illi ilhom out of stock għal xarejn sħaħ, dawn huma importanti u li ma tistax tixrihom mill-ispiżeriji. SMS li qed jgħidilna blak il-maraġel ma jiswix ġenteżmu Dr. Mallija imissuja fl-Malta mhijiex ser tieqaf jekk hu jirreżenja. SMS oħrajn li qed jgħidulna anke biex infakru wkoll dwar il-fatt illi min ivvota kull meta jitla' il-Labor il-pajjiż imur lura aktar mill-Grunge. SMS u ieħor minn tis-semija tagħna. SMS ieħor li qed jgħidil fakkarna dwar il-nylon netting illi tniżlu għal erba' tiem fil-ġimgħa, però l-gvern baqa' ma għamel xejn dwar dan. Taħt il-Labor jidher li jintesa kollox illa għaliex Malta tkun tal-klikka biss. SMS ieħor nhar it-tnejn mort il-belt ħwienet baħ tal-Monti bidejhom fuq żaqhom. Dr. Gonzi kien jgħid li nkwita anke jekk persuna waħda tkun bla xogħol, iżda Joseph Muscat u sħabu brashom fir-ramel qisu muqijat jiġri xejn. SMS ieħor li qed jgħidilna Tony Abela, għal Tony Abela Joseph Muscat jista' jikdeb iżda Jason Azzopardi u Sammy Busuttil ma jistgħux jgħidu il-verità dwar dak il-qal Mallija.
SMS i hardwar il-ċivil, il-ċivil inħataf minn klikek, ħaddiema demoralizzati, eżempi kem trid fl-armata, l-polizija u anke fid-dwana, tiegħdilna dan il-semmiħ minnu laqwa iħawel. SMS oħrajn dwar taċ-ċittadinanza l-immigranti li jkunu ilhom hawnhekk is-snin u jkun ħaqhom anke ħabba l-istatus ta' refuġġat m'għandux ikollhom ċittadinanza ma mbagħad minn għandu miljuni isiru Maltin billi faqgħu subajhom u jsiru ċittadini Maltin Muskat jgħat jagħmel business minn Malta. SMS oħrajn jekk skużawni jekk tridu spjegazzjoni ta' good listener jista' jallimkom malajr Manuel Mallija il għaliex anke b'referenza għal fatt li semma laqa fil-binja tal-Parlament, però anke dan is-semih jgħat jagħmel referenza dwar kif se jorħoslok id-dawl bħal gudja jinqata ta' spiss. SMS ieħor qed jgħidilna lanqas il-gvern qal li dawn ġejjin biex joħolqu x-xogħol. L-ambaxxata Amerikana u ambaxxati oħrajn ma jgħidu xejn il għaliex biex tmur holiday ukoll iridu jadduk minn qarbil. SMS oħrajn se jagħmel il-gvern la mhux se jdaħħal il-biljuni bil-cash and carry issa ma jista' jdaħħal anqas sent qabel sena. Rej, numru ta' punti differenti, però ma xtaqx ma nħaris lihom, allura ir-reazzjoni tiegħek forsi wkoll dwar dak li smajna. Se nindirizza fil-kelma xi kellha ma jkunx hemm il-ħin, però diskors tal-qalba meritokrazija, il-promotions fil-pulizija fil-forzi armati. Il-fatt li mill-li smajtien ġew impiegati xi 1100 fiċ-ċivil dan huwa problema. Il-problema ta' qaqdini biex imbagħad nivvutali biex imbagħad naqdi kiena. Huwa problema li m'għandux jeżisti, huwa problema li qed narawh jiġri f'diversi modi u l-pajjiż ma jistax jimxi l-quddiem meta jsiru daw il-ħatrit li m'għandhomx jaqsmu mal-kapaċità tal-persuna imma mal-kulur politiku tagħha. Is-sena biss dan il-punt huwa interessanti għax fil-mument li inti tagħmel jekk tagħmel ir-residenza effettiva ta' sena għandek il-passaport u dak il-mument tista' tivvjaġġa prattikament meta trid u fl-Unjoni Ewropea u addirittura jtik id-dritt li tmur toqgħod fl-Unjoni Ewropea. U ma ninsewx li l-passaport Malti ovvjament huwa passaport ukoll Ewropew. U jiena aħna bħala Maltin u għawċin inħobbu lil-Malta imma inkunu banali jekk naħsbu illi daw in-nies sejhom fuq dawk il-flejers kollha biex jixtru passaport Malti. Qed jixtruh biex jixtru passaport Ewropew. Jekk il-Partit Nazzjonalista u xed jaċċetta l-beħ. Fil-moment il-Kummissjoni marriċ kifatek il-partit għadu qed janalizza il-legal notice. Fil-moment il-Kummissjoni għalet li l-iskema mhuwiex illegali, aħna issa naraw is-sistema kif se jiġi implementat. L-aspett ta' beħ, l-aspett li inti tagħti kontribut kif qed jissejjaħ biex tieħu l-passaport jibqa' citizenship for cash. Ġifiri, tistax iddur magħha dik, huwa inti tin il-flus u jiena, mhux inti tiġi toqgħod tinvesti toħloq ix-xogħol, inti tin il-flus. X'għamel il-gvern mbagħad dawk il-flus għad irridu naraw. Imma jibqa' sistema ta' inti tin il-flus u jiena ntik il-passaport. Mela il-kunċett tal-beħħ għalija għadu ma sparixxix, għadu hemm, imma fil-mument li l-Kummissjoni qalet dam huwa skema illegali, issa rridu naraw kif mill-aħjar nistgħu wara li nkunu rajna l-legal notice, nistgħu naraw kif is-sistema jiġi implementat. Nirrigrazzja minn għamel kummenti personali. Il-diskors tal-out of stock huwa diskors li jmur mal-negozji, mal-monti, xaħat sem mal-monti, ma' situazzjoni ġenerali ta' inefficienza f'ċertu setturi, il-fatti li n-nies mhux qed jonfqu l-flus u l-investituri mhux qed jinvestu, situazzjoni ta' inċertezza totali, inkluż il-diskors tal-medicini out of stock. L-immigranti u ċittadinanza semma kellem samiħuet li semmija hija punt importanti. Fuq l-immigrazzjoni ħadna pożizzjoni bħala gvern, bħala pajjiż, għax il-gvern jitkellem għal pajjiż, illi tkellimna fuq pushbacks, tkellimna fuq il-veto, tkellimna b'vuċi aggressiva lejn l-Ewropa
ma ninsewx li aħna stat sovran, veru, għanna nkunu gburin li stat sovran, għanna nkunu gburin li aħna stat li huwa membru sħiħ tal-Europa, ma ninsewx li aħna għanna sitt siġġijiet fuq parlament ta' 750 kif se jkun fl-elezzjonijiet li ġejjin. Avolja il-Partit Nazzjonalista huwa parti mill-European People's Party li huwa kontrarjament tal-Malta situazzjoni bil-maqlub huwa l-partit li għandu il-maġġoranza fil-Parlament Ewropew għax għandu 36%, mentri il-Partit Soċjalista li huwa msieħeb miegħu il-Partit Laburista għandu 25%. Għadna se nagħmlu l-pushbacks, se mor nagħmlu veto bil-vuċi ta' sitt siġġijiet ma nistawx immorru lejn l-Ewropa nitkellmu b'dal-mod aggressiv bil-pomp fuq il-mejda, eċetera, eċetera. Ma mmorrux għall-kobtejna kif semma l-Prim Ministru, imma mmorru bil-gburija ta' nazzjon sovran, ta' nazzjon membru sħiħ, imma bil-modesta ta' pajjiż xejk. Ma mmorrux niġġieldu, immorru għaw minn qal ukoll fil-kuntest tal-elezzjoni Ewropea semmu niġġieled għall-Malta. Jien hekk niġġieled min semmu niġġieled għall-Malta, semmu niġġieled biex insaħħaħ l-Ewropa. Għall-istati membri kollha tagħha, għall-ġieħ li sofra ħafna fdal-aħħar xhur ta' Malta u għal-ġid ta' Malta, għax aħna parti minn familja. Mela l-ewwel qabel ma inti tippretendi mill-familja xi ħaġa, għandek tagħti kontribut lill-familja. U l-kandidat Ewropew għandu jkollu żewġ ruoli. Wieħed li jikkontribwixxi professjonalment kulħadd bl-ekspertiż tiegħu, jikkontribwixxi biex isaħħaħ l-Ewropa. U mbagħad ovvjament iġib lura l-ġieħ u l-ġid l-ikbar ġid possibbli minn dak li nħoloq lejn Malta għax ovvjament rappreżentant ta' Malta. Imma din diskors tal-immigranti u ċittadinanza kienet ukoll ajruna biha u kritikawna biha, mhux ajruna kritikawna. Għaliex on the one hand konna qed ngħidu in-nies bla flus ma rriduhomx. U hemmhekk hemm aspett umani, hemm aspett ta' nies li qed jaħarbu minn pajjiżhom imħabba l-persekuzzjoni, imħabba l-gwerra, whatever, u aħna qed ngħidu ma rridukomx jew inkella morru lil Ewropa għax ma tkomx flus. U minn naħa l-oħra qed nivventaw skema illi minu min għandu l-flus jista' jiġi Malta. Mela għandek problema ta' popolazzjoni għaliex qed iddejjek l-immigrazzjoni u ħażit popolazzjoni xorta bl-investituri. Qed tagħmel diskriminazzjoni li l-Ewropa bħala prinċipju ħadd m'għandu jaċċetta u l-Ewropa bħala prinċipju ma taċċettajiex. US Visa qed iridu nisimgħu se tgħid l-Amerika fuq il-US Visa għax tkellmet il-Kummissjoni Ewropea fil-Joint Statement. Għadna ma smajniex mill-Amerikani se jgħidu jekk dan l-iskema jidħol mbagħad naraw kif jidħol. Jekk hux se tgħid mela issa l-visa waiver għal Malta m'għadix tgħid. Rej, ħajkollna nieqfu hawnhekk għaliex il-ħin bħal dejjem huwa kontina, grazzi ħafna talli kont magħna matul dan il-programm. Grazzi invitu nsellem il kulħadd. Grazzi l-issemmija li kienu magħna bit-telefonati, bl-SMS u telefonati tagħhom, żewġ SMS ukoll ta' malajri li daħlu biex inkunu nistgħu naqraw il-messaġġi kollha SMS jagħtiet inna kull darba l-inċemper l-uffiċċju tal-Labor Office biex fajn ngħidulu għal xi karta jgħiduli għandek xi ddum dan il-gvern sallabna SMS ieħor li qed jgħidilna naħseb il-gvern telab wedi u roadmap għalkemm għalhekk aħna għandna nagħmlu xogħolna fil-Parlament u fuq il-medja biex inkomplu nimmonitorjaw x'inhu jagħmel SMS oħrajn ukoll dwar il-kwistjoni taċ-ċittadinanza. Grazzi però ma kellniex ħin biex naqrawhom kollha jiddispjaċini. Għadha naturalment il-programm Wavelength jirritorna tinsewx il-lejla News Desk bejn erba' nofs u sitta bejn għaxxa 11 Talk Time fuq nettelevision.net bejn is-sitta u nofs u t-tminja u nofs. Wavelength tagħha jkompli laqgħakom aktar kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Sadak il-ħin, il-komplement ta' smiħ tajjeb, dejjem fuq Radio 101.